Li l-istituzzjonijiet edukattivi jkunu flessibbli u inklusivi hi ħaġa importanti ferm. Iżda r-raġuni li ngħatat għall-estensjoni tal-korsijiet fil-Junior College hi ta' tħassib anke għall-akkademiċi. Il-ġustifikazzjoni kienet propju għaliex għandna numru ta' tfal u studenti li qegħdin jaħdmu li huma ovvjament responsabbli biex ipoġġu l-ħbejża fuq il-mejda tal-familja. Carmel Borg, kap ta' dipartiment fih dan il-Fakultà tal-Edukazzjoni qal li fil-waqt li l-Università diġà toffri din it-tip ta' flessibilità, ir-raġuni li ngħatat mill-Viċi Prinċipal tal-Junior College għall-estensjonijiet hija waħda inkwetanti. Jien ġej mid-dinja akademika u xtaqt iktar evidenza rigward dan għax hekk dan huwa minnu li għandna numru kbir ta' studenti li huma responsabbli propju biex iġibu il-ħobs għall-familja, allura ovvjament din hija sitwazzjoni allarmanti kif diġà stqarru diversi nies. Din tfisser li se mmorru lura għall-era Vittorjana fejn ovvjament kellek numru ta' tfal li qegħdin jaħdmu. Minn barra hekk Borg qal li aspett ieħor ta' dak li ntqal u l-fatt li l-letturi qed jitħallew totalment barra minn deċiżjonijiet importanti bħal dawn bl-awtoritajiet qed jiddeċiedu weħidhom. L-uġieħ li hemm fil-Junior College fis-sens ta' ħafna letturi qegħdin iħossu li mhux qed jiġu konsultati. Ovvjament jien li ġej mid-dinja tal-inklużjoni naf li l-kultura tal-inklużjoni titlob dialogu kontinwu mal-letturi. Carmel Borg stqar ma' Net News li l-uġieħ tal-letturi huwa ġustifikat. Qed iħossu li qegħdin nitkellmu fisem l-inklużjoni, din nieħdu deċiżjonijiet fisem l-inklużjoni, però l-approċċ tal-awtoritajiet mhuwiex inklusiv. Din mhix l-ewwel darba li ttieħdu deċiżjonijiet importanti dwar l-edukazzjoni fil-Junior College u l-letturi ġew injorati għal kollox. Fis-sajf li għadda sar tibdil sostanzjali fir-rekwiżiti biex tidħol għal kors fil-Junior College. Bil-Malti, l-Ingliż u l-Matematika jitneħew minn suġġetti obbligatorji għall-istudenti ġodda. U anke dakinhar il-letturi ma kinux ikkonsultati, tant li grupp sostanzjali minnhom għamlu stqarrija pubblika jikkundannaw din il-bidla.